The data that's been collected from the sites that have been developed. Illum qegħdin hawnhekk f'Taċenġ biex nannunċaw ir-riżultati ta' proġett ta' riċerka, proġett b'fondi mill-EU Life Unit illi kien ilu għaddej għal dal-aħħar 4 snin b'riċerka intensiva fl-ibħra ta' madwar Malta biex insibu dawk l-areas li huma importanti għal kanġu ta' filfla, għall-garnija u għaċ-ċiefa. Ir-riżultati s'issa juru illi l-fuq minn 50% tal-ibħra Maltin, ġifieri dawk l-ibħra li jestendu sa' 25 mil nautiku il-barra mill-kosta ta' Malta huma importanti għal dawn l-asafar. IBAs, Important Bird Areas, żoni ta' importanza għall-asafar. F'Malta nsibu żoni fuq l-art, kif ukoll illum il-ġurnata qegħdin naħdmu biex ikollna anke żoni fil-baħar. Dawn jiġu identifikati wara sensiela ta' studji u riċerka fejn l-asafar li huma għandhom bżonn jiġu mħarsa f'partijiet prinċipali se jkunu fuq l-art fi żmien il-bejta jew inkella matul il-perjodu ieħor meta jkunu qegħdin ifittxu l-ikel jew inkella waqt żmien li jkunu qegħdin joħorfu. Għalhekk l-importanza ta' dawn is-siti hija fundamentali għall protezzjoni tal-asafar. Il-Gżejjer Maltin huma importanti ħafna għal tar tal-baħar. Għaliex għandna popolazzjonijiet ta' dawn l-asafar bħalma huwa il-kanġu ta' filfla, il-garnija u anke iċ-ċiefa illi n-numri tagħhom f'pajjiżna huma ta' importanza internazzjonali. Fil-fatt, wara li ġew magħżula numru ta' sites fejn għandna dawn l-asafar ibejtu, issa il-ħarsa tagħna se tmur għal fuq il-baħar biex naraw fejn dawn l-asafar qegħdin jgħaddu l-ħajja tagħhom meta ma jkunux qegħdin fuq l-art fi żmien tal-bejta u biex ukoll naraw fejn imorru jieklu ħalli nkunu nistgħu nagħtu xi forma ta' protezzjoni anke fuq il-baħar. Il-pass li jmiss huwa li issa naraw li dawn is-siti jkunu identifikati bħala siti Natura 2000. Ġifieri jkunu parti waħda minn netwerk Ewropew ta' siti importanti għall-asafar li joffru protezzjoni għal dal-asafar fejn ibejtu, fejn ipassu u anke fejn jistrieħu.